Fil-ftuħ tal-ħames u l-aħħar ġimgħa tal-kampanja elettorali, il-lider tal-Labor Robert Abela ipprova jagħmel ftit damage control għal mod kif il-partit tiegħu inħakem minn qasma qawwija bejnu u d-deputy leader Chris Fern li sentejn ilu ipparteċipaw fil-ġlieda l-leadership. Fil-fatt tal-aktar minn darba u tkarrab lil Labor u maqut wara l-botti kontinwi li Fern għamel anke matul din il-kampanja fil-waqt li konferma li Labor u maħkum minn dawk li sejħilhom bħala ħsibijiet differenti. Il-bżonn li nkunu maqudin. Iva, il-koll għandna il-ħsibijiet u għandna differenzi wkoll. Dwar il-wedit li qed iressa il-Labor, Abela fakkar li jrid jibgħat lil ħaddiema u lin-negozjanti jiddejnu għalkemm ipprova jbenġel din il-weda billi qal li l-flus mhumiex kollox. Il-flus mhumiex kollox. U dwar il-perjodu li ħakem lil pajjiżna kawża tal-pandemija tal-COVID-19, Abela prova jbiddel l-istorja meta qal li l-gvern ma għalaqat għalkemm kulħadd jaf l-aħħar sentejn kienu maħkumin mill-lockdown wara l-ieħor. B'Abela ineħħi restrizzjonijiet biss meta jaqbel lilu u lill-partit tiegħu. Inkwieta, il-jieli ma torqodx, li taħt pressjoni ma totorx. Aw min otor taħt pressjoni ta' 4 ġimgħat kampanja elettorali u aħna pandemija ta' sentejn mhux tal-li motorniex, tal-li ksibna r-riżultati. Iżda kulħadd jiftakar kif Robert Abela otor għal pressjoni meta Malta kienet mifnija b'każi u mwiet rekord bil-COVID-19. Illum s-suppostijiet xogħol għaliex qiegħed bil-medication biex ġejt hawnhekk. U dalgħodu qatt nisma' lil Chris u lil Charmaine ħdejja, nismax ma sinċerament ma flaħx bisturdament li għandi, dil-pressjoni enormi. Ara taħsbu li mhix pressjoni li l-ewwel wieħed kisritni f'dawn l-aħħar xhur. Fid-diskors tiegħu Abela saħansitra qabel lilu nnifsu ma' missjonarju. Din il-kampanja elettorali tħallna liha bħala missjoni. Madankollu kienu li daħħal mill-anqas 17,000 euro fix-xahar fost oħrajn minant l-awtorità tal-ippjanar għax qal li ħadem is-sibtijiet u l-ħdud. Sa dan it-tant il-Labor reġa' ċeda l-pressjoni tal-qasma billi fl-aħħar ta' spazju matul reli lid-deputy leader Chris Fern, xi ħaġa li sissa ma għamilx għax ma rridx jirriskja li tinkixef aktar il-qasma fil-partit. Fil-fatt Fern mill-ewwel fakkar li daħal fil-kabinet grazzi għal Joseph Muscat, fil-waqt li appella l-laqda li tidher li daqstant meħtieġa bħalissa fil-Labor. Ma meta nkunu maqudin, meta nkunu pon wieħed, meta l-Maltin kollha nkunu oċċa, meta nixblu ħabel wieħed, m'hawn xejn li ma nistax nagħmlu. Minnaħa l-oħra u naqas milli jsemmi jekk il-Labor kienx kompetenti fis-settur finanzjarju meta niżżel il-Malta fil-Grey List u b'mhux anqas minn 150 skandlu f'9 snin.